Su 90% kolli ngħid tan-nisa kullum kien madwar id-dinja ta' ġifieri, għandhom issa l-bra ħażin, il-qies ħażin, ma nafx għalfejn. Imma dejjem ikollok numru u ittra. Sewwa issa n-numru jkejjel id-dawra tad-dar minn taħt is-sidel u l-ittra tiddefinixxi kemm ifonda l-kapp. Il-capacity tal-kapp. Però l-ittra ma tiqbax l-istess capacity, l-istess volum tul il-qisien tad-dar kollha. Il-verità bras ta' nies normali, ġifieri mhux ta' treddieħ jew biskop, meta jkunu l-bras li jintlibsu ta' kuljum skont il-qis ta' sidel. Però l-ideal illi jkun jinbidel ta' kuljum sewwa, isu kull 6 xhur 8 mhux aktar. Grazzi lil Nia's House of Beauty għas-servizzi ta' sbuħija u lil Quick Fix għall-apparat elettroniku. Illum għandna episodju differenti fuq kelmet ma' Bambinelli. Għandna episodju minn ġewwa ħanut minn Slinky & Co. U għandi miegħi Samira nilqak miegħi. Thank you, Insomma, inti l-qajtni hawnhekk fil-verità. Ġista bidlu naqra x-xena. Bidlu naqra x-xena aktar feminine illum. Bidilna naqra l-ambitu għax is-soltu d-dar ikollha ħafna ma jkunux qed jidhru. Imma jkollha ħafna toys tal-boys faċċata. So illum għandna ambjent kompletament Riċipetti għandna differenti. Sissa tiegħi biss għandi. Ma jkollux on display kemm waqt il-podcast. Mela, l-ewwel nett grazzi tal-qajt l-istedina tiegħi illi nagħmlu dil-podata flimkien. Illum ħan iddiskutu ftit l-underwear ma speċjali il-bras waqt itqala u anka postpartum. Għaliex ovvjament naħseb l-ewwel ħaġa li mara tibda tinnota meta ssir taf li tqila huwa tibdil fis-sider. Preċiż. I mean, okay, a missed period, which is the obvious one, imma ġieli anka qabel missed period betejt jisu sidri d-darba differenti, mhux bħal meta jisu jibbies ta' qabel il-period. Eżatt. U kien hemm changes oħrajn. U jibqa' jinbidel tul itqala mbagħad anka postpartum. X'ħajkun hemm bżonn bħala tibdil fil-bras once li mara ssir taf li tqila bħala sizes, bħala jekunx bil-wire, bil-ħadida jew le. Ara, l-ewwel net mhux kull marra tħoss in-neċessità li tbiddel il-bra kulħadd fl-istess stadju. Hawn min ikun irid bra minn ta' 9 ġimgħat, hawn min ikun irid bra forsi ta' 20 ġimgħa, isu lejn nofs itqala, dejjem niftakru li tqala it-term tagħha kollu 40 ġimgħa. U hawn min jiġi iktar lejn l-aħħar. Ir-raġunijiet għalfejn jiġu iktar lejn l-aħħar jistgħu jvarjaw. Normalment lejn nofs bej 20 u 23 ġimgħa qisu l-iktar komuni. Sewwa hemmhekk ġieli qisek tieħu spinta fil-kobor taż-żaq u ta' ġismek u daqshekk ma tkunx tiflaħhom aktar il-bras li jkollok ta' qabel. So ivarjaw. Min jiġi ta' 9 ġimgħat, ovvjament jien normalment jirnexxieli, però ma nistax intik garanzija li l-bra li ħantik ta' 9 ġimgħat ħajservik sal-aħħar ta' tqala wara iwa għax ovvjament wara li titlef dik il-guffaxni taż-żaq, dik l-ilma u x'naf jiena ħaterġa' tiġi tista' tilbsu il-bra li xrajt fid-9 ġimgħat, però ma nistax intik 100% guarantee. Imma min jiġi ta' 9 ġimgħat ikun ikollu tibdil kbir f'ġismu li vera ma jkunx jista' jiflaħ iżomm il-bras li kellu qabel. Issa let's keep in mind ukoll illi su 90% kolli ngħid tan-nisa kullum kien madwar id-dinja ta' ġifieri għandhom issa jista' l-bra ħażin, il-qies ħażin. So jekk inti kont qed tilbes diġà qies ta' bra ħażin qabel li ħriġt qila. Wara li toħroġ qila ħajkollok ħafna tibdiliet, żgur m'intix ħadd tissapportih. Qabel forsi kien jgħaddi. Alla volja forsi tkun idejqek u xi dwejja il-ħin kollu nġebbet fih, il-ħin kollu joħroġ li sider minn nofs jew minn taħt jew tafi. U mbagħad wara once li toħroġ tqila u jibda jinbidel ġismek u s-sider jintefa' għax jibda jipprepara għat-tqala u għat-tarbija ma daqshekk is like u diġà nafu ovvjament kif intu jien meta tkun tqila it-tolleranza għal ħafna affarijiet tonqos. Ekku.
lej l-aħħar speċjalment anke l-arja li tħun nifs minna tibda tdejjaq. U naħseb ukoll tkun trid kollox sew, isek jekk qabel bra kien iddejjek, issa tbdejt ħonqod attent. Skont, għandek bħal iswa tara attak nervuż, li ma tkunx tista' tittolleraw ċertu affarijiet. Parti mill Però ninnota wkoll bej l-ewwel hom u hom li għandha aktar minn wilt wieħed. L-ewwel hom ġieli titfali l-nifisha bħalma nagħmlu kważi kulħadd ġifieri, l-aħħar għal bżonnijiet tagħha. Jiena dejjem ngħidilhom, nifhimhom għax jiena l-ewwel baby kelli, so l-ewwel tarbija dejjem ħajkollok ħafna aktar spejjeż. U ħatati ħafna iktar importanza lit-tarbija biex it-tarbija tkun sew, biex inti tkun hom sew, u ħafna iktar stress. Mat-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames l-istress dejjem jonqos u l-ġen dejjem jikber. Imma mbagħad mat-tieni meta tkun hom għat-tieni darba, ninnota li jkun hemm iktar tagħtina iktar importanza lil nifisha u tkun diġà taf għal xi xini dieħla, sajt id-darba li tnuħu ħsib tiegħi nnifsi għax l-darba bata jisem. Eżatt. Jew ħsibta li jom tard u mbagħad taf kif ingdimt. Imma jiena nipprova li anke l-omijiet tal-ewwel li ħajkunu għall-ewwel darba, ngħidilhom intom parti mill-ispiża. Għax ħajkun hemm affarijiet tat-tarbija li tixxi bħalina f'bandli ta' trabi, xi next to me. Li inti ma tistax timmaġina li d-tarbija li kull ma tiżen 3 kilos kemmi deċiżiva fuq l-affarijiet li toqgħod fihom. Jekk il-tarbija tgħidlek le, ħajkun hemm ħafna affarijiet li sfortunatament jiswew ħafna flus u m'intix ħatuża. Xajtu ma xejn tista' tgħid. Meta nkollu ir-riċipetti ħatillu tixtrihom, okej, forsi tonfoq ammont ta' flus li forsi tixtri baby gear bih, imma dik għandek garanzi il-bera xorta ħatilbsu. Eżatt. Jekk tredda jew le. Ekku. Tifhem? Ġifieri qatt mu ħela sa ċertu punt, plus għal-benefiċċju tal-klijenti tiegħi il-bras nipprova jien insibhom sbieħ. Ħalli inti ma tkunx xi ħaġa like il-maternity bra. Aw ħafna dik perċezzjoni. Dik xi ħaġa għax vera il-maternity bras illi ħanejdu kienaw fis-suq ħafna minnhom mhu miżbieħ. Ġifieri il-kunċett li ġibt inti. Għataw stigma fuq. Huwa vera interessanti għax jiena nara mela speċjalment postpartum għax forsi waqt li tkun tqila ħanejdwek ħafna minn nisa jħossuhom sbieħ. Mhux kulħadd. U skont liema stadju. Mhux kulħadd. Imma naħseb il-fatt li jkollok xi tip ta' underwear illi għall-inqas it flaunts your body, your changed body għax ovvjament. U anke l-fatt li inti mentalment tajtina rbaħt fuq il-fatt li jiena tqila u għandi bra sabiħ. Jew jiena rbaħt fuq il-fatt li jiena tirredda u diġà limitata minn x'nista' nilbes, imma l-bra tiegħi sabiħ. Sabiħ, eżatt. Hekk tossok jien naf ma ħsibx li hemm kelma bil-Malti, imma it empowers you. Li inti tajba, li inti għadek marax, ħafna mid-drabi isna ninsew li jemma tassirhom ma tonqos milli inqas minn mara oħra, ta' kif xorta dek mara minn ġewwa. U tik anke ċertu konfidenza personali, jien naf, eżempju ngħidilhom illi sabiħ tinża tkun diħla fix-shower x'issa tgħidha filgħodu x'isu dak il-ħin jinħasslu l-ommijiet meta jkollhom newborn. U tħares fil-mera tgħidha dal-bra vera komdu u vera sabiħ minn vera l-qalbi jew tinki xi daqsxejn ir-raġel għax għandek isu l-ewwel disa ġimgħat ma jmissekx. Eżatt. U tħossok. U jesa sabiħax l-intimità bejn il-koppja hija importanti. Tifhem għax inti oriġinarjament il-familja li għandek li tant tos bdiet minn koppja. Importanti li żomma issa il-braz u l-underwear huma xi ħaġa vera żgħira u minn taħt li ħadd ma jaf bihom, imma meta għandek underwear tajjeb li ġelek tidher sabiħa u inti tħossok sabiħa. Ittik ċertu sens ta' konfidenza, you have a glow to you. Li ħadd ma jaf għalfejn. Taf kif tħossok star, tiġix tgħidli. Għax kunet tħossok bil-kelma li nużaw sexy biex niftehmu. Sexy għalik. Attrajenti. Dik il-kelma. So, jek niprofa nfehmu jiena li għalfejn m'għandekx kull sabiħa. Meta inti qed tikkrea dil-bniedem jew bniedma oħra ġo fik xi ħaġa mirakoluża jiena ma nafx m'hemm spjegazzjoni għal kif qed tikkrea. Allura hekk tipo nipprova naqqat naqra minn kollox. U diġà tkun limitata jisu f'ċertu ħwejjeġ tista' tilbes ħabba is-sajż taż-żaq, ħabba li tkun komda anke postpartum, speċjalment qed tkun qed tredda, hemm ċertu limitazzjonijiet. Jien naf jekk eżempju inta tkun eżempju jien naf bħali kont ta' figura żgħira, meta tibda tikber, tibda titlef lilek innifsek naħseb anke jekk ma tkunx tipo ġew minn ma jidirx ħafna fitqala, anke lejn l-aħħar. Imma xorta tħossok titlef millilek innifsek u ma nsemmux eżempju drabi fejn jiena forsi jkun hemm
dardir, uħru ta' stonku, Mela. taf kif in-noġa waqt itqala, taf tant il-limitak minn ċertu wikel, ħruġ, attivitajiet ma tistax ta' għallin għazek dik xi ħaġa żgħira li tiqpa tiegħek. Ekku. U xi bras, ħanejdu hekk, xi tip ta' bras illi jiġu rekomandati f'dan l-istadju pereżempju xorta mmorru għal xi ħaġa li hija ta' nursing. Idealment iwa. Okay. Għax mbagħad hemmhekk tidħol isek value for money, tipo jekk ħadd ixxibra waqt titqala. Idealment ikun ta' treddieħ biex tista' tużaħ il-qudiem. Issa, fil-verità, bras ta' nies normali, ġifieri mhux ta' treddieħ jew biskop, meta jkunu l-bras li jintlibsu ta' kuljum, skont il-qista sider. Però l-ideal illi jkun jinbidel ta' kuljum sewwa, isu kull 6 xhur 8 mhux aktar minn sena. Irid jinbidel. L-akstu ma jqpax tajjeb u skont il-qista sider. Meta jkun sider kbir, 6 xhur 8 l-aktar għax ma jqpax, sider ikun tqil ħafna. Meta ngħidu sider kbir, ġieli jkollok ġifieri 3 to 5 kilos in each breast. So, hemm ħafna peace. Ħafna peace fuq id-dar ukoll. U jekk ma jkollokx is-support tajjeb, u hemm ħafna uġieħ u anke l-posture. Issa, fil-liema stadju, again, jiddependi. So, idealment tixtri nursing bra biex tgawdih, kemm jista' jkun. U mbagħad hemm tipi differenti ta' nursing bras. All right, ġifieri it's not plain and simple one type of nursing bra. Le, era, jiena li hemm isu basic hemm żewġ tipi. Għandek l-sleep bras u d-day bras. Okay. Sewwa. Issa l-sleep bras fl-opinjoni tiegħi huma l-aktar importanti u hemm l-inqas naħseb dawl fuqhom fuq kemm huma importanti għalfejn għax l-sleep bras huma wireless u seamless. Importanti ħafna. Għax meta inti jom timtet biex tistrieħ għax wis probabli ma tantx ħatorqod miskejna. Jekk ikun hemm ħjatat ġo bra, ejja ngħidu bra bla wire. Ma jkun jidher li juri ċipetto sewwa. Dawk il-ħjatat dekorattivi fuq il-kap jafu jagħmlu pressa fuq is-sider u jibdew il-proċess għal blocked ducts jew mastitis. Sewwa. Meta jkun slibra ikun seamless u wireless. Right? M'hemmx għalfejn ikun non-padded jew pad ma tagħmilx differenza il-padding per se. Imma importanti li jkun seamless u wireless biex niftehmu minn dawn li kulħadd jgħidilhom qishom sports bras. Imma ma jkunx sports bra għax li sports bra jkun intenzjonat għall-sports u jkollu ħjatat fil-kap u jkollu ċertu support biex ovvjament jissapportja waqt li mara tkun qed tagħmel sport. Ikun daqsxejn issikkat illi ma naħsibx l-intenzjoni waqt il-breastfeeding. Eżatt, u forsi jkun jiġi cross minn wara biex ikollok iktar support. Hemm sports bras li huma tal-maternity, ġifieri inti jekk inti persuna li tħobb titrejnja jew hekk, m'għandekx għalfejn tillimita ruħek għax m'għandekx sports bra li tista' tredda bih. Hemm options. Imma dan intenzjonat biex torqod bih. Ma torqod b'xejn jekk mhux biss libra. Għax ġieli jorqdu biss bil-bras li huma minn għalihom li jkunu tajbin għatqala u għatreddieħ u kollox, imma mhux tajbin biex torqod bihom. So importanti li jkun as plain as possible u li nirrakkomanda personali li jkun daqsxejn oli minn nofs. Normalment jekk ħadd ixtri slibra ħajkun diġà diżinjat daqsxejn oli minn nofs għaliex meta timtett il-ħwejjeġ iduru. Joħroġlok sidrek. Inkella jekk ikun skollat minn nofs. Sewwa, allura importanti. Xinħat eżatt, xinħat intefa' fuq naħa waħda il-ħwejjeġ iduru miegħek. Allura joqgħod joħroġlok sidrek u tkun daqsxejn uncomfortable sebaħ dalam. Jekk qed tkollok ċesarja ma tkunx tista' timmanuvra daqshekk faċli biex tolli ġismek u ddawwar il-braġ u s-sodda. So idealment inti tittaħseb isu 10 passi l qudiem biex inti tajt mela dik m'għandix jekk idur sidri xorta contained ġol braħa jieqfa. Tifhem? Ekku. Mbagħad hemm id-dejbras. Issa dejbras hemm varjazzjonijiet vasti tagħhom. Hawnhekk dan jiġi l-slibra jew le? Le, l-slibra huwa l-ewwel wieħed hemmhekk, issa mbagħad fil-każ. All right, okay. Ġibuħu narruha waħda. Id-dejbras ikunu iktar bra looking. Jien nirrakkomanda li fil-bidu ta' treddieħ tmur għal soft cup bra, ġifieri no padding, no wire. U min ikollu normalment sidru żgħir, normalment ta' sider żgħira, sider kbir ma tantx ifittxu padding, għax il-padding meta jkunu bħal daw biex niftehmu, dejjem ħajkabbarlek isu one size u min ikollu sidru kbir jgħidlek no thank you marġ inkabbar aktar. Granted. Imma sider żgħira u sider kbir, fil-bidu ta' treddieħ jiena nirrakkomanda soft cup. Għalfej, għax meta inti tiftaħ il-kap biex tredda, hija ħafna iktar faċli tobrom drab biss taħt sidrek milli tittoqgħod tobrom kap. Issa, l-isptar jekk tmur bi bras bħal daw, is probabbli l-midwives ma tantx ħajtqulek.
U jien fl-opinjoni tiegħi li għaddejt minna ikun daqsxejn balki u jaf idejqek ukoll għax mhux kondu. Naħseb anke sakemm titgħallem timmanuvra, speċjalment mur tieħu kafè u you try to make it as discreet as possible, speċjalment fil-bidu sakemm jaqbad il-baby. Da fejn tkun hemm dak l-uġieħ tal-bidu. Eżatt, għax inti ngħidilhom meta speċjalment tkun inti ħatredda l-ewwel darba għax jista' jkun ikollok xi tfal u ma reddejtx fil-ewwel u redda ħatredda. Sew dejjem l-ewwel darba għalik. Ma tkunx taf kif, it's a learning curve għalik u għat-tarbija. Ekku. U l-ewwel ġimagħtejn mhumiex faċli, min jgħid li breastfeeding ma jweġġax. U għada xejn ta' kiddib naħseb, għax il-breastfeeding tweġġa fil-bidu, okay, in the long run. It's very normal, sakemm il-nipil tinbidel. Tajdlu li ma tweġġax u ma b'daqqa waħda tweġġa, tibda forsi tinkwita li qed tagħmel xi ħaġa ħażina jew li għandek xi ħaġa ħażina u tinħassat u taqta' qalbek. Keep in mind li aħna fil-bidu ta' wara tqala, wara l-inweldu, ma jkollokx biex l-uġeħ ta' sidrek, u kien hemm ħafna affarijiet oħra. U l-uġeħ ta' sidr huwa sa ċertu punt l-iktar wieħed faċli li tista' teħles minnu malajra x'tajt li mhux ħarredda aktar. Punto basta. Eżatt, eżatt. Meta tista' at least jekk inti tkun taf li ħajkollok ċertu skumdità fis-sidr, inti preparata bħal meta taf li ħatweġġa jekk ħatwellet naturali, tax kemm ħatweġġa imma moħħok diġà preparat għall-uġieħ. Eżatt, eżatt. Ħatmur b'mindset li jisma' ġej mument ta' tbatija ma ħajgħaddi. Eżatt. L-istess bħal tibdik fis-sidr. Meta inti ma tkunx taf xi inti tieħla ħatiħu xokk. Ekku. So importanti li jien nipprova nipprepara li klijenti tiegħi bl-aħjar mod possibbli, okay? Ma m'hemmx glitters u fjuri, jiena ngħidilhom kollox kif inhu, fej għax ovvjament l-iskop tiegħi mhux li nbiħru ċipetti biss, jiena l-iskop tiegħi li komunità ta' nisa, ta' ommijiet li huma komdi u jafu għal x'inhu deħlin u jekk titgerger u tħed kontra tfal tista' because it's normal, because it's part of life. Eżatt, eżatt. Okay? U mbagħad hemm il-padded u hemm il-wired u l-lacy. Għax il-wire jista' jintlibes waqt isqala waqt il-breastfeeding. All right, okay. Okay? Ovvjament, u mhuwiex irrakkomandat li jintlibes wire waqt l-ewwel 3 xhur ta' tqala u waqt l-ewwel 3 xhur iktar streddieħ tal-breastfeeding. Okay. Okay? Għax irdu nagħtu ċans is-sidr jikkalma u jsu jieħu l-qis tiegħu meta jkun ġej ħalib għax fil-bidu fl-ewwel 3 xhur ukoll isu ħafna fluctuation ta' sidr jikber jiġkien f'daqqa sakemm isib dak il-pattern. Eżatt, u mbagħad jisu jissetilja veru. U bħala kollu xorta ħafna minn nisa ma tantx imorru għal wired bras qishom jibżaw. Jien naħseb li Iwa kanċett ġdid relattivament. kunċett ġdid u naħseb anka il-kumdità aktar ma tikber mbagħad. Skont il-kobor ta' le ma tnejdu aħna treddieħ. Rajt ta' treddieħ. Le mela. Skont il-kobor ta' sidr, minn ikollu sidru kbir. Ħafna, mbagħad ikun iredda u jkun dam iredda, u mbagħad tibda tgħid kemm nixtieq li l-nifsi naqra lura sa xilda tarbija u forsi għandek tfal oħra tajthom biżejjed. Jaħasra fejnu tibda tħossok imdendla. Allura jkun iridu xi daqsxejn ta' wajjer. U hemm. Fil-fatt din xtaqt insaqsijilek ġietni f'moħħi dal-għodu waqt li kont qed nsuq hawnhekk. Is-sider jiddendel sewwa wara tqala, imma huwa każ illi jiddendel għax ma nieħdux ħsibu biżejjed waqt it-tqala u postpartum. Possibbli, ovvjament il-gravità qatt minħabba tagħna sewwa fejn jidħol is-sider. Ekku, u t-toqol tal-ħalib ma jgħinx. Eżatt, eżatt. U wara li tieqaf tredda, ovvjament ħatara ċertu sagginess fis-sider u tħossu vojt. Jekk ikollok sidrek kbir minn qabel ikun mimli viżwalment tan-nies mhux ħadd tidher daqshekk. Sewwa, imma minn ikollu sidru iżgħar ħajħossu probabbli jidher aktar ċatt għax is-sider jiżvojt. Jinxtorob jisu. Sewwa. U mbagħad għandek isu sena u nofs sentej jista' jerġa' jieħu l-ħajja. Okay. Jerġa' jintela u jieħu naqra aktar shape. Forsi jiġi kif kien, forsi mhux eżatt, imma ma jiqpax dik ta' isu ġilda vojta. Imma nikun nisidru mimli minn qabel, il-massa ta' sider hemm tkun u hemm ħatiqfa. Ġast u jinħass għall-persuna għall-lom, jinħass forsi aktar arta, aktar flabby, tibdil ħajġri kważi dejjem. Jivi huwa parti mill-proċess normali, ovvjament ħatu ħsieb hemm nejn tkun inqas gravi. Imma tajjeb ngħidu wkoll illi għax tiddeċidi li tredda ma jfissirx li ħajjdendillek sidrek. Iwa, għawda min jgħidlek jiena ma rridx irredda għax ħajdendilli siddiri. Mbagħad ma jreddaw xi xorta jiddendilli sider. Dik hija naħseb purament ġenetika, tipo mill-family history, fis-sens ta' kif is-sider. Bħal stretch marks. Preċiż.
U ma tantx kun taf fuqhom, is-sider kif kien tal-bużnanna. You know, I mean, forsi illum il-ġurnata tfal tagħna jkunu jafu kif kien is-sider tan-nanna, imma tagħna isu ma kienx diskors li kien jingħad. Le, kienu ċaġa tal-mistura u privata. Ma kien suġġett li kien jingħad, so it's like pure luck, I guess. Ma nafx. Le, jiena knemmen u kolla xanka per eżempju, u tip ta' ġilda. Tip ta' ġilda, per eżempju, għandi ġilda ħafna. Anka d-dieta. U d-dieta. Id-dieta li kellek inti qabel ħriġt pregnant, id-dieta li kellek waqt titqala, u d-dieta li qed iżżomm inti wara li waqt li qed redda u forsi wara li kellek it-tarbija. Irrelevanti inti x'redda jew le. Dik tagħmel differenza kbira. Anka l-mod kemm tonqos forsi, dik mhux ġenetika hawn min jonqos malajr, imbagħad id-dieta ħatejn. Kemm tixrob ilma, kemm iżżomm ruħek attiva. U naħseb tgħin ukoll li tuża moisturizer mas-sider waqt titqala biex iżid l-elasticity tal-ġilda. Tejn, imma naħseb ukoll iddependi. It's a very case by case. Ikun hawn min ma jagħtix kasu. Min eżempju, apparti li forsi jkun irid jagħmilha għax jixtieq iżomm is-sider moist li tgħin, u min ikollu ħakk mas-sider. Dik esperjenzajta, ma ukoll nipprova ma nħoggx biex ma. Komuni ħafna, li meta tibda tara l-vini. Eżatt. Taf kif jew tintelab ċertu dbabar, it-tqala ġieli għandha l-fażijiet tagħha tibda tara tibdil u tara di ma kien iċċaw qabel u mbagħad titlaqlek. Ġifieri, u nkunu affarijiet ħafna minnhom temporanji mhux ħatamel ħażin billi tiġbed l-attenzjoni lit-tabib u tara hekk hux tajjeb jew lemma. Jiena. Eżatt. X'se jiġri jekk ikollhom bra ħażin waqt li qed ireddaw? Wis probabbli ħajkollhom problemi, skumditajiet, jibda jaqgħad is-sider aktar, ma jħossuhomx komdi. Anka inti l-ewwel sinjali tibda tħoss ma tħossokx support, tħossu mdendel, forsi ma jiġbukx il-ħwejjeġ kif qed jidhru. Hemm ħafna affarijiet u meta jiġu kkawżati problemi, sfortunatament huma ta' skumdita kbir meta jaqgħad is-sider. Jekk jaqgħad is-sider u ma titrattax malajr jew jinnaf jiżviluppalek malajr għax jista' tkun jisu jaġġel il-proċess waħdu. Ovvjament jista' tirriżulta li jabdek il-każ ta' mastitis li hemm infection fis-sider. Issa, mhix l-aħħar tad-dinja jekk ikollok mastitis, xorta tista' tredda, ġifieri jkollok bżonn ovvjament l-antibiotics biex tfejjaqa, imma mhix l-aħħar tad-dinja. Ovvjament hija added discomfort, speċjalment fil-bidu ta' tqala aw fil-bidu ta' treddieħ, għax inti kif ngħidilhom dejjem ħajkollok skumditajiet oħra. U dik tista' tevita. So importanti li jkollok bra tajjeb għax inti tkun komda u dik il-biċċa ħan eliminawha. Cause you could really do without id-deni u l-uġieħ tas-sider u l-ħesil tali xrifer jef ikollok eżempju sintomi tal-influenza bħal forsi blocked nose u temperatek, plus tarbija għada ta' twelit, ħafna biki, il-hormones. So kollox ma tajjeb kollox. Ħajjen. Ġifri fid-dera, fil-komdita u anka fis-saħħa tas-sider. Tajjeb? Eżatt, ekkom. Issa, jekk xi ħadd ma nafx jiġri xi kollok dat tip klijenti, ma jkun hawn min pereżempju ċert li ma jixtieqx iredda and that's okay. Ħatamel differenza fil-braż li ħat irrekomanda? Ara, xorta wis probabbli li l-ewwel jiddependi l-istadju li ħajġu fih. Imma xorta x'aktarx nissuġġeri l-om li għan ikollhom bra tajjeb għax sidirhom ir-redda jew li hemm ħajjiqpaw, importanti li jkun ta' saħħa tajba, saħħa ta' sider tajba. U apparti minn hekk, xorta naħseb nissuġġerilhom hemm maternity bra. Għas sempliċi raġuni li huma naqra iktar flessibbli fil-qies. Mela, jekk inti eżempju persuna li bħalek eżempju jiena naħseb li inti xi eżempju 32 double F, per eżempju. Ma kellekx dak il-qies qabel, imissa pregnant u għad tibda tikber u naħseb qed tixxaqleb lej 34 jista' jkun anke 36 eżempju. Jiddependi kemm tikber u f'liema stadju ġejt. Il-numru huwa d-dawra tad-dar u Mela inti l-braż, il-size chart hemm ħafna. Jiena nħobb nimxi ma' dik tal-Ingilterra, l-UK size chart, fil-opinjoni tiegħi nara l-iktar waħda sempliċi, ma nafx għalfejn. Imma dejjem ikollok numru u ittra. Sewwa issa n-numru jkejjel id-dawra tad-dar minn taħt is-sider u l-ittra tiddefinixxi kemm ifonda l-kapp. Il-capacity tal-kapp. Però l-ittra ma tiqpax l-istess capacity, l-istess volum tul il-qisien tad-dar kollha. Ġifieri, it-ter
jiena f'32 di li hija komuni ħafna x'di tissemma mbagħad niġu li aktar tard forsi. Mhix l-istess volum ta' 38 di. Ġifieri 38 di hija ħafna ikbar. Vera. Tajjeb ġifieri importanti li at least you have the right bra size. Għax dik hija kruċjali għalik, għad-dera tiegħek, għall-komdità u għas-saħħa tas-sider. Eżatt, eżempju, jien peress it-wessajt minn qabel kont 32. Peress li wara saqala ġej 34, il-cup size niżel it-tra. Eżatt, jekk ħadd Għax tella kienet mid-dar, ikbar. tiċċekkja mill-kap u Ġifieri viċi tagħmel sens. Mhux dejjem sewwa, ġifieri hemm naqa' ta' matematika fejn li hawn min jitħawwat. Ġieli nipprova nispjegalhom tidu tara l-question marks ħeġġin minn moħħhom. Imma on a general note jekk ħadd mid-dar titkabbar mill-kap bħala ekwivalenti ta' volum. Sewwa. Kieku nissuġġerina xorta, maternity bra xu aktar flessibli. Maternity bra stijaj fuq wara bħala krieket, istibilhom 6. Allura tista' teġġasti aktar. Eżatt. U xorta ħajossuhom komdi, xorta ħada, forsi ma jixrux ovvjament kwantità għax m'għandhomx bżonn, għax imbagħad dik oħra, il-kwantità ta' kemm ħad tixtri jekk inti ħatredda. Dik mistoqsija tajba pereżempju. Sewa ma lek. Kemm ħataqbad tixtri? Jekk m'intix ħatredda, jekk ma tixtieqx tredda, ngħidlek forsi hu tnejn ħajkollok wieħed taħsel wieħed tilbes, which is enough. U mbagħad jekk accidentalment inti tispiċċa eventwalment tredda l-volja ma xtaqx oriġinarjament, għandek biex tinqedha fil-bidu ma tilħaqx tixtri l-kumplament. Imma min jixtieq iredda, irid ikun preparat. Sewwa. Issa, fil-basket tal-isptar li normalment huwa rrakkomandat li jkun les minn 27 ġimgħa li huwa naqra kmieni, imma ma tistax xejn inqala. Ġifieri inti huwa rakkomandat li jkollok 2 jew 3 bras. Xi ħaġa hekk eħem. Min ix-xerta, ma ngħidu 2 to 3 naħseb qiegħda ta' eħem. Ngħidu ma għandek at least 2 jew 3 bras li huma pakket ġo basket ma tistax nilbishom. Żewġ tlieta. Sewwa, issa, x'l-aħjar tieħu għall-isptar, jien naħseb li l-aħjar tieħu l-sleepers. Tista' tieħu wieħed mid-dejbras li huma soft cup wireless bħal m'għandek fuq rasek. Okay. Imma dawk ma tistax torqod bihom. So, isek biex tkun żgur komda u sejf u moħħok mistrieħ li insejt wara tieħu l-pożizzjoni u ssibek komda u l-baby raqgħet f'idek ma toqgħodx qum għax insejt il-bra. U l-isptar tkun ħafna fuq is-sodden. Eżatt, speċjalment jekk ikollok ċesarja għax ma tkunx daqshekk mobbli. So jien nirrakkomanda li jkollok 3 minn dawk. Issa mbagħad bħala kuluri kompletament up to you. Eżatt, skont il-għażla personali. Keep in mind li ċari tista' titfaħħom jinħasslu mal-wejx tal-baby. Just as a, life hack. U mbagħad ovvjament hawn min jieħu l-sleepers biss għax jgħidlina dawk jogħġbuni, nsibhom komdi. Jien nirrakkomanda li jkollok bra aktar bra looking bħad dejbras għalkom għax tbiddel. L-oħrajn. Il-pattern eżempju dan għandu naqra iktar hekk pattern kinky. Halloween, pretty, tħossok sabiħa. Eżatt. Taf kif? L-oħrajn tispiċċa tilbishom u probabbli kuljum għal ħafna ħin għax fil-bidu ta' wara li jkollok it-tarbija ma tkunx qed toħroġ ħafna, allura ħatkun id-dar ħatorqod, ħatqum, forsi tbiddel il-ħwejjeġ, imma l-underwear ħatħallih. Għax jekk inti fl-10 iddeċidejt illi ħatimtetta xejn bil-baby bit-tarbija mqar fuq is-sofà, ħadd ma toqgħod tbiddel ir-riċipetta. Eżatt. Jekk kellek bżonn taħrab ħarba sant il-mami jew mort tiġi tixtri. U iwa, sa mux danem, u xaktarx. So jena narom importanti ħafna li kollok ammont jekk ħatmun it-redda taf slibras u parti minnek biex inti tlaħaq maħħom fil-ħasil. Meta inti tkun it-redda, il-bras ħatħammeġom ħafna aktar minn meta ma tkunx it-redda. Għaxġili kollok, eżempju, eżatti, tillikja, tħammeġlek il-kap u ħalib, jiqras u jinten, għala aħseb. Jekk inti għandek tarbija fil-xitwa, jinxef ħafna iktar bil-mod. Libras ikunu ta' xejn mhux ħoxnin, ta' ma żed jidol jandi jena xinti jena iktar wiesa, l-aħsu aktar saħtu, għax għalkemm huwa wireless u seamless u vera soft u tista' torqod bih, meta tilbsu tifhem kemm hu komdu u kemm hu b'saħħtu ġieli jkollok eżempju sider jkun daqsxejn kbir mhux ħażin u xorta jkun wieqaf. Għax il-lakstu tiegħu huwa kapaċi jitella, ovvjament xejn kumparat mal-wire, imma xorta ħatussok tajba u apparti minn hekk ikun bra ġdid, jiġifieri ħajkollu ċertu saħħa. Eżatt. Ovvjament titqis illi inti dan mhux ħajinxiflek hekk malajr, peress illi
Ir-rakkomandat illi ma tintużax tagħmel drajer fil-tnixxif tal-underwear. Nsaqsijilek dik. Tifhem? So jekk inti għandek baby fix-xitwa, aħna u Malta ma central heating, allura dak il-benefiċċju m'għandniex, u ta' grassa. Allura ħajdum x'aktarx. Ekku. So you have to keep in mind li inti kollok biżżejjed fiex tiċċirkola. Użgur, mis-sajfa xitwa ħatamel differenza. Issa jekk ikun hemm xi ħadd jgħidlek jien ma nafx jekk hux ħanredda, eżin skont it-tarbija ta' qbaċ. Jiddependi fl-ma stadju ħajjiġu. Ok. Tajjeb, eżempju, jekk tiġuni fin-nofs, at any stage, jien naf nirrakkomanda tieħu 3, 4, eżempju. Issa skont dak lik u skont il-budget ukoll. Ekku. Unbaġġi li ngħidilhom jien nippruvaw kollox, ħannurikom u tara xi jogħġbok fuqek. U mbagħad tista' tixtrihom ftit ftit. Tifhem biex inti ma tkunx spiża enormi. Eżatt. Jiddependi kemm tiġi kmieni fit-tqala. Jekk inti ġejtni ta' 37 ġimgħa, relativament fit-tarf, any moment ħatfaqqas, ġili anka 40 ġimgħa jiġu. Kol ħanġib il-barmi. Fis-sens, inti taf kemm trixtieq, jiena nipprova nkun flessibbli u aċċessibbli kemm nista' tipo mill-website u ġili anka l-ħadd date. You know, I mean, fejtu l-każijiet ta' emergencies, ta' deliveries u hekk. Imma jekk inti għandek at least 2 għandek biex tinqeda over the weekend u ma tiġi deliveries isiru. U żgur inti mbagħad tista' tordna żgħat bħalu ma online tkun ta' fis-sajż. Jekk persuna qatt ma ġiet għandi nipprova nigwida kif tieħu l-qisien biex nieħu idea vaga tal-qis tagħha u nibatilha bid-delivery nissuġġerilha brajjena mill-qisien li tkun ħaditli, ġinnu video calls. Inħobb insomma personali ħafna, relazzjoni mal-klijenti, naħseb li hija importanti. Ifem, fil-verità hija xi ħaġa delikata li nagħmilha s-sider, ġifieri li issib li xi ħadd li tista' tkellmu b'ċertu konfidenza. Ħafna min-nisa diġà ma tantx għandhom għarfien fuq kif brandu jintlibes. Nista' nissekondax nara ħafna bras diżastri ta' qies fuq nies li ma jiġuhomx. Imma mbagħad meta tkun tqila u l-sider jibda jinbidel, dik qisha tkun wake up. Dik hija it's a beast on its own. Taf kif? Għasta fin fiħa daqba tibda. U speċi meta tkun omma l-ewwel darba, hemm wisq affarijiet titgħallem u vera tibda forsi nafs tolċet u ansjetà that comes with motherhood imma ta' il-madoffi kif ħanitgħallem kollox. Ekku. You'll get the hang of it. It's fine, you know. Imma tkun overwhelming ħafna. Eżatt. Allura nipprova kemm jista' jkun jien fil-ħin liberu tiegħi ndiġbor kemm nista' jkun informazzjoni. Ħalli meta tgħiġu l-klient jiena nkun nissentihom easy. U nispjegalhom kollox. U tneħħilhom you lift off that. Eżatt. Dejjem ngħidilhom any doubt, tinsa xi ħaġa, just message. Fis-sens, jekk ma nirrispondix mal-ewwel, imma at any time, għaġġieli eżempju jgħidu li għax morrelli niftakar kull darba xi 11 ta' bil-lejl. It's fine, just send a message. Fis-sens, ma tagħmilx different. L-għonet jiena qom bħalek u naf, isbagħu li nkun għadni mqajma. Jekk le, don't worry, I'll answer you in the morning. Ħajjar tibatu il-message fis-satejta filgħodu milli terġa' tinsa. Milli terġa' tinsa, ekku. Baby brain, jieqpa miegħek naħseb. And it gets worse with more children. Qed tifhem, so again, jiena nipprova nkun as realistic u as possible. Għax life is life. U ħadd li stess ħajja jgħix. Ekku. Illum ma tistax taqbad tarf ta' xejn. Madness. Mamġina. No, le. Tifhem? Ma insomma, nipprova ngħin b'riċpetti. Ifhem, jiena naħseb jekk jiġu għaw, eżempju, ejja ngħidu xi ħadd inċert se jagħmel, jipprova, ikollu idea tas-sajż ta' kull style u forsi l-istyle li laqtu. Mbagħad jekk ħajredda u jgħid tara mela jiena dan pereżempju. U isma' inti jekk ħatamel, jekk ġejt darba u ħatlek il-qisien u għamilna l-consultation u kollox, id-darba ta' wara tista' jew normalment, ma jibdux jixtru mill-website, dejjem jibbatuli. Tifhem u nistaqsi kif sejrin, u nara kif qed jiġihom il-bra, mbagħad tgħidli nixtieq da. U jiena jkolli ċertu knowledge tal-bra għax inti l-bras l-ewwel ma jiġux kollha fl-istess qis. Is-size charts tal-bras jinbidlu, eżempju, jien naf għandek minnhom jiġu minn 32 sa 42, minnhom jiġu minn 30 sa 38, u minnhom jibdew minn D-cup sa G u minnhom jibqgħu tilajn sa H, mhux kollha l-istess. U naħseb anke bej ġili brand jaf varja ftit. Ġili anke bej style. Bej jew style eżatt. Jew color ieħor. Il-laħwa. Iva, għax eżempju ninnotaw ħafna illi
meta jkollok bra iswed, meta jdaħlu ħal-kulur, id-drab qisu jixrinkja u jibbies. Allura bra Jibbies, iswed għandu tendenza illi libes daqsxejn iktar istikkat minn bra li huwa Abjad, nude, pereżempju. jew abjad. Ija. Allura jiena nkun naf, eżempju, jekk dik ħadet dak is-style, mela jien nirrakkomandalhom dejjem li jibjatuli. Ħalli ma jkunx hemm dak il-ħessi li tittoqgħod terġa' tirritorna, taf kif iddum aktar mingħajr ir-riġipettu li ħasra tant għandek bżonn. Ekku. Għax jiena nkun mela dik ħadet dak is-sajz, ikolli id-dettalji tal-klijenta, jekk ikun għadda ħafna żmien, eżempju, nedilħu paċenzja ġieħu l-qisien ħalli nara jew fejn qed tilbsu l-bra fuq li ma kurkett. Għannara kemm daħallek, jekk di taj li qed nilbsu fuq ta' ġewwa, qed ngħidla mela li rridu nċekknu d-dar. X'inti importanti li meta tkun mara m'intix tqila, il-bra nilbsu fuq l-aħħar kurkett. All right. Okay, ħalli mbagħad meta jibda l-bra jerħi bluzu bil-ħasil, dejjem tidħol kurkett, ringiela biex inti żżomm is-sapport tiegħu. Meta jkun fuq ta' ġewwa u forsi l-bokla tkun hawn minn wara tal-ispalla. Hekk tajt dal-braja ħasra wasal, għamel żmienu u xejdulu, għandi bżonn nixtri ieħor. Fejn jidħlu brasta treddieħ, ovvjament jiddependi f'liema ġimgħa jiġu, jiena ħan nissuġġerilhom fuq liema ringiela ta' krika drill jintlibsu. Jekk ħajjiġu ta' 9 ġimgħat kif spjegajtlek, ħallibishom fuq l-iktar waħda stikkata ta' ġewwa. Għax taf li ħajjikber ħajjikber id-dar, u hekk għandha tqala kollha ikomda, hopefully. Biex tilbes dak il-bra. Jekk ħajġu għal 20 ġimgħa ħallibishom fuq it-tielet jew raba' waħda u lejn l-aħħar ħallibishom fuq tal-aħħar. Meta jiġu ta' 40 ġimgħa, 39 ġimgħa, lejn l-aħħar jekk mhux naqra stikkat. Mhux biex li ħatkun skomda. Eżatt, fimtek hemm għax imbagħad biex inti tużaw wara postpartum. Għax jiena nipprova peress li jiena naf li l-flus ma jqgħux mis-sema. U taf kif il-ħwejjeġ mhumiex disposable, anke għall-ambjent, fini għall-ambjent. Anke fini eżatt. Nipprova li inti on value for money, ma l-inti l-bra ħadgawdih bl-iktar mod possibbli, fl-iktar tul possibbli. Timant li jibqa' tajjeb. Tifhem? Ovvjament jekk inti ħatkun qed tilbsu ta' kuljum għax inti ħatkun qed tredda u ħaddum tredda, jiena kelli eżempju vjaġġ ta' sena u 7 xhur. Ġifieri dom tredda. Id-dak tibdlu jiena f'darba f'sena tibdlu bra li tilbes kuljum għax nerġgħu naqgħu lura l-basic tal-bra jrid tinbidel kull 8 xhur sena. Again, jiddependi mit-toqol tas-sider. Mit-toqol tas-sider eżatt. Issa meta l-ewwel semmejt tajjeb li jkun abjad għax tista' taħsu mal-ħwejjeġ ta' tfal. ċar. Jew ċar, eżatt. Jiena darba smajt u ma nafx x'mied din, illi idealment ma tużax softener mal-braż, għaliex ovvjament is-softener ħajrattab u se jrattab il-support tal-bra. L-akstu, eżatt. Is-softener softens on the elastic. Allura, idealment is-softener ma jintużax ma' underwear. Biex inti żżomm tmantni il-kwalità tal-underwear tiegħek. U għakas li aħjar jinħasel bil-idejn, bl-spinning jagħmel ħażin. Ara fuq kull tabella li ħassib tal-underwear ħajjgħidlek li idealment jinħasel bl-idejn. Jiġifieri tagħmlu ġo friskatur żgħir, ilma fietel, jew kiesaħ, detergent li jkun immirat lej delicates. Jew ta' trabi stess, pereżempju. Eżatt. Għalli ħixxara għal ftit minuti, idealment ximkien viċin għax tinsi ħal xi jumejn. Ma nagħmel jiena. U tlaħalhom is-sapun taħt l-ilma u mbagħad taħsru. Issa, it-tasir importanti li jekk ikollu padding bħal huma daw eżempju, ma nasrux hekk. Sewwa, speċjalment jekk ikun hemm il-wire. Għax meta ħadd tagħmel hekk ħatkisser il-padding u jaftaf tawweġ il-wire mill-pożizzjoni tiegħu. So importanti li meta jkunu dat tip ta' braż nasruhom mal-kapek. U mbagħad biex tgħin għan-nixfa tista' tqegħdu fuq xugaman, wiċċu l-isfel, ġifieri l-kaps jkunu hekk. Meta jkun padded. U taqbad bin-naħa l-oħra tax-xugaman u inti ddur ġol-bra u tasal il-kaps biex tassorbi l-ilma. Ma nagħmlu bix-xahar. Nasruh bidejna u mbagħad nagħmlu t-turban. Eżatt. U hekk ix-xugaman ikun qed jixrob l-ilma minn ġol-bra f'dal-każ. Mbagħad titfgħu ċatt fuq żiemel jew inkella minn nofs fuq il-ħabel. Li stonxruhomx mill-ġwiena hekk għax bit-toqol tal-ilma, il-lakstu ta' di, anka mill-ispalel. Mind you, jiena kont nonxruhom hekk għax inna dejjem nexxrithom hekk u ommi dejjem nexxrithom hekk u jiena kont nagħmel bħalhom.
Għax again, dawn huma affarijiet li irdu jgħidwhomlok. Eżatt. Jekk ħadd ma jgħidlek, you're gonna wing it. Same goes għal bra fitting. Sewwa, m'hawnx edukazzjoni. Le, ma kif għandu infatti jitlebeż dik kienet xi ħaġa li inspiratni ninkellmu fuq għax iħen hawn nuqqas. kbir. Jiena pereżempju is-sajs tal-limtu għax għamilt breast augmentation. Okay. Għax qabel tal-monti bil-Malti. Ħafna jiġu hekk. Issa, inti l-istijak mill-li nista' nara mhuwiex enormi. Sewwa, so Xorta minn mhuwiex. hemm u minnaw ġaħġaħa. Speċjalment kollu jekk għamilt sodru augmentation, is-sider ħajibqa' wieqaf, mhux bħal meta jkun naturali. Meta hija naturali xorta ħajiddendel ħafna aktar. Xorta hemm sens ta' gravità, xorta jkun hemm il-pis tal-implant, imma ta' jkun naturali is-sider huwa totalment differenti mingħajr bra. Sewwa. U żgur, eżatt. Tifhem, ikun ħafna iktar arta. U xorta m'hemmx biżejjed għarfien fuq kif għandu jintlebes bra. Nasib dinja xi ħaġa li nistgħu ndaħlu anka fil-bniet adolescenti waqt li qegħdin jikbru. Importanti ħafna. Seminars. Ija, il-bniet mhux kollha jikbru bl-istess mod, ġieli kollhom jiena kelli klijenti ta' 13 sena li tkun is ta' 32 back, ġifieri isa jiena minn dara, u mbagħad ikollha age gap. Qed ngħidu sider kbir. Sider kbir ħafna għal tifla ta' 13 sena. Xej ħażin hija l-ġenetika tagħha huwa ġisimha, imma dit tifla tkun taf kif għandha tilbes bra. Għax tidira mhuwiex bħal ta' tfajliet oħra li ta' tampara li forsi jkunu għadhom ma żviluppawx jew mhux ħajżviluppaw f'dak il-kobor ta' sider. Tifhem? U għandha għax is-saħħa tas-sider hija importanti ħafna. Dik hija ma nafx hemmx edukazzjoni fuq is-saħħa tas-sider ta' daqshekk żgħira għax isa li l-attenzjoni. Jien ma niftakarx li kelli, l-attenzjoni tkun ħafna fuq il-piri. Mena jdu ħana l-bot mill-iskola. Ok, eżatt, issa ħna. Ma nix kbar ħafna, ma issa jenna li tlaqna mal-bank. Taf kif ġifiri, dik oħra, It's a very sensitive topic għal-teens, għax il-teens it's a very delicate age, u l-girls għandhom tendenza jkunu għarikna mistijin, fejn jidħol, jista' jkun hemm anke element ta' bullying, ġieli anka minn tfajliet li għandhom sideri żgħar fuq daw tfajliet li qed insemmilek li jkollhom Li jkunu ġiżviluppaw, eżatt. Għax ma jkunu one-offs ma jkunux in the majority li jkollhom dak il-kobor ta' sider. Apparti li nifhem ukoll għax jiena kont ta' 13 sena, l-ilbies li tilbes ta' 13 sena, tifla b'dak il-qis ta' sider ma tistax tilbsu. Ma tistax tilbis lek a small triangle bikini. Ekku. Eżempju. Jew top, crop top kif trid, għax ġiet tilbis bra minn taħt, għax xidera jiddendel ħafna jekk nilbsu bla bra, mhux tal tajt toħroġ bla bra meta jkollok ċertu ista sider. Ekku. So importanti li normalizzawha biex din it-tfajla ma tħossix daqshekk skomda u mdejqa b'sidra minn età daqshekk żgħira għax qed idejquha sħaba għax sħaba stess mhumiex edukati fuq is-suġġett, jista' tidħol element ta' ejra wkoll. Ukoll, eżatt. Kif id-dera tagħha tidher ikbar u inti ta' 13 sena tkun tħossok mara. Tifhem mara magħmula. U dik għandha żejża u jien m'għandix. Ekku. Tifhem? U fil-bniet ninnotaw naqra iktar, għax aħna bħala nisa naħseb li aħna aktar konxi tad-dera tagħna mill-boys, mill-irġiel. Apparti li maturaw qabel. Eżatt, mhux probabbli għalhekk. Tifhem allura jidħol l-element ta' dera. Li forsi jinnna f'tfajla li għandha sidra naqra iktar mammul minn tiegħi. Tidher iżbaħu. Għalkemm mbagħad eżempju jidħol element ta' attenzjoni, jiġifieri tifla ta' 13 sena, dak il-kobor ta' sider ħadd attenzjoni minn irġiel għax in-natura jekk tirrikjedi, illi ma tifhimx. U wis probabbli l-lum tibda tinnota l-ħars forsi kummenti li t-tifla tkun clueless about. Imma tkun jew tinnota u tiddeċida u l-fejs jagħmlu hekk. So you have Tonada mhux qiegħda, eżatt. tant hemm livelli ta' informazzjoni li tittingħata fuq ħabba l-kobor ta' sider li teens huma sensittivi ħafna. U għandha tibda kważi tkun podcast tal-għija dik ta' teens. Boħra. Għax, u koll huwa suġġett li fil-verita ma jiġix diskuss. Eżempju, vitqala semmejt is-libras. Per eżempju, jiena għamil żmien twil norqod minn arbra. Waqt itqala. Mhux waqt itqala, anke qabel. Le, jekk kiva tista'. Okay, all right. Le, jiena ngħidilhom enjoy it while it lasts. Wara li jkollok it-tarbija,
Dik xi ħaġa oħra li ħafna ma jkunux jafu, ma tistax torqod bla bra. Meta inti tkun qed tredda. Għax tillikja. U fil-għaxija jiġik ħafna ħalib. U anka mhux fil-għaxija, meta inti qed tredda minn tal-lemin, tax-xellu ħajdula dik li tissejjaħ let down. So jiġi l-ħalib ħafna, nixxija ta' ħalib, missider tax-xelluk li jew missider li m'intix qed tredda minnu, allura inti trid tilbes xi ħaġa. Jew ħatilbes bra u ħajli kellek fiħu ħatħamġu, tista' tilbes breastpad ġo fih, jew llum il-ġurnata u l-collectors. Jekk tilbes collector ġorbra tkun qisha boċċa, x'niftehmu, tilbisha ġorbra jkollha toqgħod titfanni fil-fija u toqgħod qattar hemmhekk u tiżvoga waħedha. Mbagħad inti taqbad dak il-ħalib li tkun ġbart flok taħlih ġo breastpad u tużah jew tifriżah jew whatever. Eżatt. Tifhem? Jekk il-baby tiegħek ma jkunx jieħu botilla xi kollu rasu ta' żonqor bħalma kien tiegħi, tista' tġemmaw dak il-ħalib u tista' titfgħu mal-banju, tista' ssajjar iżommu għal meta jibda l-ikel u tagħmlu cereals bil-ħalib tiegħek. Għal-ġilda meta jkollhom dry skin. Dry xi skin, girfa mirakli għamel ta' fuq il-grif. Impressive, anka fuq il-ġenituri, ġifieri anka lilek jekk inti eżempju il-lom lilek ikollok xi ħaġa whatever going on mild, tista' tibda billi titratta bil-breast milk. Jiena kont nużah fuq l-stretch marks. U anka l-cradle cap. Sewa. Imma ħafna moisturizer. drabi batu bil-cradle cap li tiġi isa qoxra fil-qurrija, għaw ħafna creams, ħafna steroids, pero il-breast milk naf tarbija partikolari li kellha problema severa ta' cradle cap, kienet tifriżalu il-breast milk u mbagħad ittijulu u tagħmilulu fir-riżat ma' rasu. U kien ifieq u kien jisrieħ, għax kien tqatta kollu dat-tarbija bil-ħaq li kellu. Il-kesħa subtin ukoll fl-istess ħin. Eżatt. U ġartajx kemm ġilu. Kellu bżonn ċerta f'dal-każ trattament ta' creams, imma Jekk tkun għadha bidu jekk tkun ma mind. damiex tagħmillu creams ta' mediċina qawwija. Allura dik kienet daqsxejn ta' benefiċjali. Issa li tilbit more cost effective ukoll, favorik għax hija ħaġa naturali, tant hemm affarijiet li tista' tagħmel bil-breast milk u tant huwa bżonn już illi qas tista' tibda tispjega, tista' sajjar bi ħadd ma ħinduna u organic. Ma nafx fi ħafna minn nies jgħidu ma tarax, x'insaj bil-breast milk. Ma nużaw tal-baqra. Eżatt, il-ħalib tal-baqra ħareġ miż-żejża ta' dik, mela miż-żejża tiegħi. Taf kif? Jiena ħanik xfurraġa li kien ħateb il-ħalib tiegħi. Jiena ġieli doqgħod. Għalli qisu oat milk. Le, għax jgħidu li xit-toma differenti ma mhux ovvja. Inti meta tagħmel te baqra? oat milk, jekk tagħmel te almond milk, jekk tagħmel te bil-ħalib tal-baqra, jew te il-toma hija differenti. Anka naħseb tagħmel minn tannaġal tal-baqra li huma Preċiż, żewġ annimali, preċiż. it-toma ħadd tkun Jekk tkun differenti. tħobbi nafda naqra l-artiġjanat u se tagħmel ġbejniet minnu. Apparti ċajt, imma jintuża għal ħafna affarijiet, speċjalment jekk eżempju jien naf qed tagħmlu mal-ikel ma' burma. Intik eżempju li ħafna ħajdu ħajintilef għax ma jkunx il-main source. Inti mhux bħal meta tuħu forsi cereal bil-ħalib, Eżatt. il-ħalib qed tittom ħafna differenti. Eżatt, le differenti. Jien kont iżidulhom għal-ikel. Anka jien. Ġi kontom pjaċirek. Sorry, babe. You're homemade. Anka jiġu n-nies għatte, xi tħalib tridu? Lactose free, tal-benna, organic, oat almond. Tiegħi! Organic, U fatta fasa freshly squeezed. Xċuċu l-orange juice. Tajba. Tajba kienet di. Ħani, meta xi ħadd jiddeċidi li ħajja fissa breastfeeding. Li tkun ovvjament a pain on its own, għax dik xi ħaġa li. Fil-ma stadju. Għawdaj, ukun għaw nisa li jibda jonqos u għawtom għallu tkun ħafna iktar faċli. Jien esperienzajtom it-tnejn. Fil-żaj beda jitlaqqa waħdu u kważi tipo miskin at some point beda jixrob u nidda naħseb ma tixrob xejn. Jassira. Fimti ġifiri vera kienet easy. Imma l-kbir I decided to stop. Cold turkey. Cold turkey. U għamilt jomejn tlieta. On fire. Għaw xi braż li ikunu iktar issikati u ta' support biex jgħinu il-ħalib. Bra partikolari li tgħidda biex iwaqqaf il-ħalib. Ok. Sewwa. U għal-qis. Eżin, kif ikun il-libbes u l-forsi il-materjal tiegħu kemm ikun b'saħħtu. Li ħajkun iktar ta' support. U naħseb l-istess għan-nisa li mhux beħsibhom li ċerti li ma jridux jagħmlu breastfeeding għal-wara. Possibilment. Li jkun daqsxejn żgħar is-sikkat, ovvjament mhux is-sikkat li jweġġak. Li jweġġak, li tħoss dak is-support sew. Eżatt, għax inti ħajgħaddi minn isu proċess ta' is-sider ħajaqat.
Il-wire fi kollok ħmura, busija fis-sider, għax jaqadlek, tweġġa tibda tħoss żrar ġo sidrek. So ma temmek fejn tidħol trattament ta' kesħa. Ġifieri, jekk inti tiddeċidi li ħadd tagħmel hekk, idealment nirrekorru għal breastfeeding clinic li ġo Mater Dei, għax hemmhekk ħajtuk il-gwida kollha possibbli speċjalizzata għax hemm midwives li huma speċjalizzati fuq lactation. Okay? Ġifieri aħjar minn dawk ma tista' ssib imkien probabbli fil-pajjiż. U ħajgwidawk sew. Issa, il-bra ikun ta' tajjeb imma is-sikat ikun daqsxejn ferm, reħi mhux ideali għax ovvjament inti t-sider meta jibda jġej ħalib jintefa' ħekollu engorgement, so we need to kind of suppress that. Eżatt. Allura we need to contain it biex il-bra jkun komdu, is-sider qiegħed komdu, ġifieri m'għandekx bis tal-laħam minn imkien, imma jrid ikun miżmum sew, right? Ġifiri minn wara li hija l-krux ta' kollox, il-band tkun dritta, il-kap tkun ta' t-sider kollu, maġġor parti tiegħu, u ċin li jkunu ta' istajjeb. Bħala sikkar li kanna dik isa x'isima tiċċaqla hekk fuq ċinga u nissikkaw skont il-bżonn. Dik waħda, mbagħad jidħol elementi ta' trattament ta' kesħa, biex għadha qabel kienu jintużaw il-kaboċċi u forsi fejsplot kiesħa, da illum hawn ukoll affarijiet iktar faċli nagħmlu aktar prattiċi U nqasmeli. stondi. Eżatt, għalhom forsi. Ma tix speċjalment jekk tkollok il-każ fix-xitwa, jekk inti ħadd tagħmel fejsplot kiesħa, di ħadd tixxarrab ħaxxarrablek il-bra, forsi tqattar. Naqra skumita. Same goes for summer ta' ġifieri, ma idejja kan qasam dik naqamess għaddejja meta jidħol l-ilma. Meta dawn l-ice ikunu bidid, titfaħħom fil-freezer, ma jkunu kessi, u ma tilbishom ġol-bra, mess free, easy peasy. Eżatt. Daw ikunu tista' staħħanhom tista' tkessaħħom. Kont ħanejdlek dawn ma ħottent koġ tista' tużhom waqt li tiġib il-ħalib bisħana. Eżatt. So, għax ovvjament ħajħol u mhux se jkun hemm dan. Mbagħad eżempju anke meta jaqadlek sidrek u inti tkun qed tredda, tista' tużhom, tifhem? Jew tista' tużhom għax tibda tara forsi tkun għaddejt minn perjodu ta' stress, jew nuqqas tarqat u tibda tara li l-ħallib ta' sider naqaslek xi naqa għax hija fetwa. Tista' tagħmel isħana, issaħħana qabel il-feed, titfaħħa ġo sidrek għaw ġolbra, toqgħod daqsxejn biha, saħħan sidrek, flok toqgħod tidħol tieħu shower jgħidulek shower sħun. Imma kultant mhux daqshekk prattika, din it's an easy fix. Eżatt. Tajjeb, titfaħħa ġo sidrek issaħħana jkollok l-instructions fuq il-pakkett tal-prodott li tkun xtrajt, ta' kemm tissaħħan taħt liema temperatura ġieli ġo microwave, jew forsi banju marin, tittara naqra skont il-prodott. U tista' tilbes u tmexxi bħajtek. Daw l-odod żgħar bħal riċipetti u forsi daw li qed ngħidu l-hot and cold, hemm ħafna affarijiet oħra, huma bżonn jużi immens importanti li nitfgħu dawl fuqhom għax ta' bħala meta tajt mastru daxxa serriq tajjeb. Ejwa, okej, forsi b'sikejna taqtaħħa biċċanjama ma ħadbati. Ħadbati, eżatt. U xi kultant nixxu ħafna affarijiet u gazzaża lem u gazzaża dak il-kulur ħataqbel ma dik l-outfit u ninsew daw l-affarijiet li huma neċessarji. Neċessarji għax mingħajrhom ħatamilek ħajtek diffiċli, sitwazzjoni aktar diffiċli, forsi inti vera tixtieq tredda u ħabba jiena fliet jaqadlek sidrek vera tissibha stragil u qed taffetwak u qed tiddejjaq. Ovvjament, għax mhux affarijiet ta' pjaċir. Sewwa, imma vera tixtieq tagħmilha u ma tafx kif ħadfejja u jasrek kull ma tkun trid. Just one tool. One tool li hija faċli biex tuża u ma ninsewx li ħafna ġieli tilqu wara xogħol wara ġimgħa sakemm ma jkollhom xi extra leave. Anka jekk jagħmlu 3 ġimgħat miegħek, eventually anka lajnuna. You're going to be alone. Ġifieri tagħmel kollok l-affarijiet prattiċi u easy biex tagħmelhom inti tużhom. Iktar ħatkun faċli għalik. Naħseb jiena wkoll. U wow, tal-axħar għalli jisanaddu għall-eżempju tal-braz, għaw xi braz specifically li diġi li rajta naħseb fuq xi TikTok jew hekk li jkunu kompatibbli mal-breast pumps? Jista' jkun, jiddependi x'tip ta' breast pump. Mela, hemm dak li sejjaħ pumping bra, issa riċentament jisom jaqbdu triq ta' bidla il-breast pumps. So oriġinarjament meta kellna tfal il-kbar tagħna newborns, il-breast pumps kienu għadhom bil-flanġ li kollok qisu l-embut, qabbat ma' head u ma tikollok il-botil. So tkun forma ta' L. U titiżżomm il-pump miegħek hekk u jkollok il-botil jintela bil-ħalib minn hawnhekk. Dak kien jeżisti għadu.
pumping bra li koll il-kap tkun tinfetaħ, eżempju, tiegħi qiegħed, għaw minnhom li tkun breast pumping bra apposta biss li ma tistax tużaw għal affarijiet oħra, ma hemm bras li pumping bras jistgħu jintużaw kemm ma treddieħ u kemm għal pumping at one go. So basically, il-kap tkun tinfetaħ bħal ta' treddieħ imma ħassib lejer ieħor. Il-lejer li ieħor ikun jinfetaħ minnu biex inti ddaħħal dak il-lembut, li ħajkun ma sidrek hekk, okay? U jżomm il-bra, dik il-biċċa drab tkun overlapping. Alright, Biex iżomm il-lembut. Tajjeb, u l-lembut joħroġ minna u l-botilu da. U inti tkun tista' toqgħod hands free. Biex at least tista' taqra ktieb. Eżatt, għax dik hija, eħe. U ġieli jkun għamlu huma double breast pumps, allura tkun iktar komda. Eżatt. Għax inti trid iżomm flok toqgħod hekk. Sek bela. Taf kif iżomm il-bottles just miegħek u ma tista' tagħmel xejn, għallen qasek ikollok idejk vojta forsi anke taħdem waqt li qed tippampja. Illum il-ġurnata daw l-aħħar ftit xhur isu jinnaf sena l-aktar, il-pumps qed jieħdu xejra ta' xejn differenti li hija naħseb hija aktar prattika u iktar ta' komoda l-ħajja ta' kuljum. Għax huma wearable breast pumps. Bażikament il-pump tkun isa boċċa, il-mutur ikun fuq u tilbisha ġol bra. Ħafna minnhom huma speċi ta' silenzjużi, mhux eżattament. Alright, mhux dak il-ħoqowija ma Imma ittik ċans is-suq għax inti m'intix imqabda ma' wire. Ma wire. Kien hemm minnhom riċenti li huma bil-xismu bil-wireless, ġifieri bil-lembut u bil-bottle imden li huma wireless. Imma again, dejjem nippruvaw niffaċilitaw il-ħajja da tibdisa ġol-bra, il-bra jidher sidrek jidher naqrik bar biss ma jidher xejn, titfa' flok u tista' tmexxi, tista' ssuq, tista' tmur tixtri, tista' tagħmel faċenda. L-unika ħaġa li ma tistax tagħmel hija titbaxxa l quddiem. Trid tinżel pulita. Tista' tużaw waqt ix-xogħol, letteralment. Tużaw waqt ix-xogħol. Mingħajr ma tkun viżibbli li. Eżatt, ħadd instema biss. Ovvjament jiddependi n-natura tax-xogħol tiegħek. Imma tista' tintlibes li ma tistax tagħmel jew kif qed titbaxxa l quddiem jiġifieri you bend over. Okay. Sewwa, imma tibdix titbaxxa xi ħaġa trid tinżel bħal lady like ngħidu aħna. Għax inti minn fejn joħroġ il-ħalib, il-kontenitur, minn fejn inti tferra l-ħalib huwa miftuħ. Okay. Ta' kull pump sissa li rajt li huma wearable. Imma qbiet tista' tagħmel kollox. Tajjeb, so ħajtek teqpa' d-dejja, speċjalment inti jekk inti għandek aktar minn wilt wieħed, għandek newborn u żewġ titfal. Mela hemmhekk it gets trickier. Eżatt, mela inti trid tiġribihom lem u law taf kif, so you don't have the time, the luxury li inti toqgħod bil-qiegħda tippampja. Eżatt, bil-baby ħdejk taqra xi ktieb. Eżatt, forget it. Laqqas li ikollok wieħed ġieli aħseb u wara. Bitsit lejn asħolma. Sewa, so it's easier. Issa fejn jidħlu wearable pumps, ovvjament il-pumping bra li semmejt qabel, mhux eżattament neċessarju, jista' jintlibes l-slibra. Għax huwa aktar arta u aktar flessibbli. Issa jekk jiġi l-każ li meta inti tdaħħal il-pump ġol kap, il-molla li tqabbad maċ-ċinga ma tlaħħaqx, normalment daw il-wearable pumps jiġu b'extension. Jiġifieri jkollok qisha strippa li tkun taqbad with a traditional nursing clip tal-plastik li kien tfaqqa. Ma waħda biex ttik extension biex tqabbad mal-kap. Tajjeb. Tkun tista' tilbes l-slibra. Jiena nirrekomanda l-slibra huwa aktar iktar flexible, iktar soft biex tippampja bih għax il-pump toqgħod iktar komdek ikollok a more structured bra looking. Bra, hemm ċans li ma tkunx daqshekk discreet il-biċċa. Anyway, completely up to you u skont għandek ovvjament. Imma it's an option. U tista' tkompli bħajtek vera faċli. Ma nafx jekk taqt iżżid xi ħaġa oħra. Ifhem, naħseb di subject is endless fil-verta sa sal-lejla sewwa. Imma nafx taqt iżżid xi ħaġa li ħanejdu hekk importanti li n-nies ikunu jafu. Qabel ngħaddu għall-eżempju ta' bras. Ma naħsibx ta' fis-sens. Jiena naħseb li qatna kollox eżin dak li kelli f'moħħi, imma ovvjament you're the bra specialist. Thank you. Għaw xi tipi ta' bras differenti. Tip ta' kap. So, l-ewwel nett għandek il-traditional nursing clip li tkun tal-plastik mitfaqqa. Hekk. Tagħti kasi tlibbisaj. Mbagħad għandna il-magnetic nursing clips li huma ħafna iktar sottili fid-dera. U sexy, ma nafx hekk, vera faċli biex taqbadhom għax tinżamm mbagħad tagħmel pop, teħel waħedha. Anke l-ħossek. Issa, mbagħad apparti minn hekk għandek A-frame u side sling. So, meta inti tinżel kap, trid xi tip ta' support biex iżżommlok iċ-ċinga tal-bra mal-band. Inkella ma li tinżel kap iċ-ċinga ta' qalek. U minn dawk hemm żewġ tipi. All right, okay. So, this is a side sling, jiġifieri di ċinga ħad tiġi mal-ġemp tas-sider
U dik tiġi mawi, su xek. mal-ġemp, eżatt. Mbagħad għandek l-A-frame li s-sider ħajoħroġ minn ġo toqba. Sewwa, it's an A-frame. Yes. Sewwa, so din it-tip ta' support qed iżżommlok ċinka mal-band biex ma taqax. Preferenza dvarja. Bini preferi dawn. Kellim it-tnejn, ma preferi dawn. Issa, għalfejn jista' jkun jekk ikollok sidrek kbir għax jagħti aktar support għax hemm aktar drap. Sewwa allura jkun iktar b'saħħtu. U meta tkun qed tredda fil-pubbliku. Kont ħanejdlek, inqas issa fil-verità, I mean biċċa drab żejra u għandek ekstra, imma kont nħossu inqas exposed. Meta tkun qed tredda fil-pubbliku u tiftaħha, di l-biċċa ħatkun hawn fuq sidrek. Sorry, nistejtlek il-maj. Allura, għalkemm ħajkollok il-chest area miftuħa, di l-biċċa drab li miet tatti wis xejn, imma tagħmel differenza kbira għall-line. U anke psychologically. Tal-pubbliku le, anke inti is-sider isu iktar motix, inti jkollok it-tarbija u dil-biċċa drab tattilek il-biċċa fuq tas-sider. Issa, skont il-kobor tas-sider, meta jkun sider kbir diġà jiġbed ħafna attenzjoni, let alone meta tinżaw. Qed redda jew le, hawn min mhuwiex daqshekk intelligenti illi ma jgħid xeħlew qed redda t-tarbija titmaħħa u joqgħod iħares mod iktar interessat. U ovvjament l-om tibda tħossa skomda, għax ma tkunx l-intenzjoni tagħha li tipprovoka, sewwa. Jena kont nilbes skarfek, lekin ħobba ma kont niftaħa. Eżatt, eżatt. Imma skont il-perjodu tas-sena wkoll għax aħna ħijjes keep in mind li aħna n-nassjuf ħarxa ħafna. So jiena kelli t-tifel tiegħi fl-aħħar tal-Lulju. Sewwa fit-29. Jiena kienet ħana toqtol, Settembru mhux wisq inqas. So jiena ma toġobnix li tilbes daw il-bibs jew ħafna qlejbiet u taħt il-tarbija fġieħ kemm hemm. U le jiena sakemm nqabdu. Eżatt. U normalment tkun tal-bidu. Mela, di ħattek naqra iktar tkun iktar sottili għax ma turix il-biċċa ta' fuq tas-sider. Issa, mbagħad hemm is-side sling. Jiġifieri, flok is-sider joħroġ minn ġodin it-toqba li qed ngħidu. Kif qedlek l-ewwel ħajkun ma jkollu di tal-ġemp. U s-sider ħajkun kompletament espost. Din naqra diffiċli, speċjalment fis-sajf, għax aħna nilbsu normalment eżempju rep overdress, meta tkun qed redda biex is-sider ikun aċċessibbli. Jew buttuni, jew zip. Zips ma tantx inħobba mhux nibża, ħabba l-aċċetta taż-zip, imma gosti. So ħatiftaħ, tniżżel u tiftaħ. U jekk inti din ħatkun mal-ġemp, mela sidrek hija kompletament barra. U ħatqabbad it-tarbija. Okay, mela għandek in-nip il-mottija x'għandek ras it-tarbija tredda minn fuq sidrek. Imma ħajkollok il-biċċa ta' fuq ta' sidrek sabiħa mqabża hawnhekk mimlija ħali vera flowery. Issa, li tista' tagħmel jekk inti tiddejja u ġieli tkun f'post li ma jkunx il-lok li tikxef sidrek b'dak il-mod u insertajt libsa tal-bra. Taf kif? Tista' taqbad il-lejba, kantuniera, dawwara tnejn maċ-ċinka tal-bra u ġast titlaqa fuq in-nof m'hemmx għalfejn tagħtih il-baby, m'hemmx għalfejn tagħtiha t-tarbija xejn, ġast titlaqa fuq bin-nofs ta' sidrek biex tagħtilek dil-biċċa ta' hawnhekk. Ovvjament keep in mind illi meta trabi jibdew jikbru importanti li tagħmel uqda. Żgura x'ibdew jiġbdu għam. Jew xi daqqa ta' siq, jew b'xi toes żgħar li jaqbdilhom mal-bda u jiġbdu ilek u tispiċċa tittoqgħod terġa' tibda timmanuvra. U l-sleeve bras normalment ikunu side sling. U jiena daw vera nħobbhom għalhekk din raġuni għalfejn nħobbhom għall-isptar. Għax meta inti l-isptar tkun tista' tniżżel iż-żewġ kabs daqqa, ħajkollok side sling u sidrek huwa kompletament espost, jiġifieri ħajkollok sidrek barra isu fuq xkaffa u tista' tagħmel skin to skin. How nice. Tajjeb. Aha. Daw vera jidru komdi, ħafna. Daw jittieħdu minn anka minn mhux breastfeeding, li fil-bras kollha tal-breastfeeding jittieħdu ġieli minn nisa li mhumiex neċessarjament qal jew qed ireddaw għax huma ta' kumdita u ta' kwalità tajba. Ma sbieħ xorta waħda. Daw ta' x'inhu huma komdi wkoll, meta tmur għand il-ginekologu. U jrid jiċċekelek sidrek hekk dak l-awkward moment li titneħħi l-bra kollu vera. Tajlu li ma left jew right, anke lir-raġel. Tista' tgħidu left. Eżatt, ikun il-bart ma toqgħodx tinża kollox, li l-aħħija raġel għall-klippa. Tajjeb. Ġifieri s-subużu tagħhom wara. Iva, le dejjem, tux ħsieb xejn ma jkun moħli, mhux żmien il-ħela. So basically jekk naħseb iswaqqadna kollox. Jekk naħseb jiena stili mbagħad ta' kuluri u hekk jivarjaw. Dejjem ikun hemm il-basics fil-lingerie brands, ġifieri jkollok il-black and nude u l-ivories, u mbagħad ġieli
by season, autumn, winter, jew spring, summer, joħorġu different colorways of those particular styles. Imma l-basics li għamil l-istess. Ġifiri, il-fashion ta' bras, id-dum ma tinbidel, mux bħal tal-ħwejjeġ. Ġejt jinnaf il-lum u rajt dal-bra, ma tiġi sena ta' wara u ħaterġa taraħ, ma jfissirx li dak ta' sena l-oħra. Ma taħdimx hekk fid-dinja tal-linġeri. Imma xaw ħafna classics ukoll, per eżempju il-plain, il-colors. Anka dal-style, eżempju li għandek taħt nude u fuq is-swed it is a classic. Ejja, yes, it's still a black. Jiena joġobni il-bra is-swed taħt ħwejjed skuri. Inħobb ukoll il-bra l-iswed u ma terrifiċċali. Issa mbagħad fejn jidħol nude jew ivory ma dik kompletament jiddependi mill-individwu. Imma l-pija nipprova nvarja minnhom li huma aktar skullati biex jituk iktar permess tiskolla l-ħwejjeġ għax ħafna mill-breastfeeding bras ikunu full cup u ġieli minn nofs ikun oli u jekk inti biex imdorrija tixtri full cup bras il-ħwejjeġ tiegħek ma jkunux addatati għal full cup bras jidrulek forsi tiddejja jew kun jidher ikraħ fil-verità. Nipprova U dan huwa qed nara dan. Da huwa seamless. Dak huwa seamless minn barra, huwa wireless, slightly padded u huwa wkoll leak proof. Ġifieri dan il-bra partikolari mhux għax dawleta, ġifieri xorta, ma dan għandu engineer li jista' jieħu up to 15 milliliters of fluid. Ġifieri jekk inti tillik fiha u m'intix libsa breast pad, ovvjament ħajassorbi il-padding tal-bra u jista' jieħu sa 15 millilitru tal-breast milk. Anka jkollok okkażjoni, nafu sempliċement il-mamudija tat-tarbija. Ejwa, eżatt. Għalli għawazla vera vasta, u għawuċ jisu għal-gosti ta' kullħat, għax bil-lejz, pedit. Niprofa naqra minn kollox. Proset. Ovvjament, daw li jkunu soft cup, minn ma jkunx mdorri soft cup, jena, xit-tip tijaj ħafna da. Imma dawk taru għamxek, dak t-tarab sider mimliex, ma li timliħ bis-sider, ħajġus biħek. Ekku. Sewa, un batem li xuta nipples. Il-nipples kullħat għandu par. Imma mux ta' kullħat imqarbi bl-istess mod. Sekk inti dejjem xrajt padded bra, ma tafx x'tip ta' nipples għandek, jgħidulek li ġili l-vestiti ġdu taqbes. No, that's not how you gauge kemm imqarba n-nipple tiegħek jew le. U ma tilbsu ħaw, kemm sabiħ, u jispiċċaw jieħdu a non-padded bra over a padded bra. Ġili ħabba ġili ħabba gosti. So, tittati ċans u prova, don't say no. Like, le, mux ħanilbsu marriċ, ikollna minn dawk u koll, imma, il-mod. Iprova, ma jġbux ħalli ma eżatt. No big deal, mux ħanġildu b'dasek. Gosti wara kollox, għalek niprofa nvarja. Apparti l-varjeta, tiffitja u koll tipi ta' sider differenti, għax il-sider mux ta' kullħat l-istess. Ekku. Għaw sider li ma jamilx cleavage, tista mux ta' fason fl-imkiel, għax xaq ma jġiġi, bħal isu kanal. No way, mux ħbib, divorced. Tifem, għaw minn ta' wahda gbar minn oħra sizably. Ta' kullħat għandu wahda sider ikbar mill-liħor. Imma ta' minn tkun ħafna tider. Okay. So tiġi naqat triki, għax you always fit the larger boob, not the smaller one. Okay. Tajjeb, għax inti titqis il-kbira, għax inkella jekk ħattiffitja l-żajra, il-kbira ħajħroġ l-bezzun u l-bezzun ħajider. Ħajider, eżatt. Whereas jekk tiffitja l-kbira u tkun komda l-kbira u żajra jkollha l-vojt, jew timlija bil-xi daqsxejn padding biex tgħinha, jew jekk ikollha vojt x'aktarx, ma tkunx daqshekk gravi, ma jidirx mill-ħwejjeġ dak il-vojt għax ikun vera ftit. Insomma, hemm dawn naqra tricks hekk li mbagħad ovvjament dawk jiġu fil-fitting. Meta nkun qed nagħmlu consultation u qed naraw l-individwu, it's a case by case. Yes, il-fitting importanti daqs bħal libsa tat-tieġ, inti ġili tmur btir, tgħid lejnek irrida. Imma mbagħad tgħid il-laħwa kemm xelqiet li din qas immaġinajt. Kun hawn ħafna nisimgħu ħafna din, ġifieri l-istess. Ħafna. U nħobb inqabbel ir-riċipetti ma' żraben. Tipo jekk għandek riċipetto li jinnaf mhux daqshekk komdu, imma dejjem tibqa' tixtri l-istess size. Iva marelli, mela inti jekk inti size 38 tal-beti xi size 36, sinjura ħi qed iweġġek iż-żerbun. Ma tixtiex tinduna li hemm xi ħaġa ħażina. Ovvjament ma tantxaw sissa wisq għarfien, wisq gwida. So isek ma tihomx tort li ma jkollhomx idea fejn ħajabdu jfittxu jew x'ħajabdu jagħmlu. Sewwa, ġifieri I do understand u hemm ċertu sizes li huma aktar diffiċli minn oħrajn. Jinnaf 34 u 36 E to a G is the most common I find. Imma ġieli kelli 32J li huwa sider kbir u dar vera żgħir. Mhux ħassibhom daqshekk, jew mhux ħassib l-styles kollha jiġu in that size. Għax inqas imma xejn mhu possibbli, taf kif xi ħaġa nsibu. Ovvjament il-selection ħatkun daqsxejn iktar limitata. Imma tajb li kollha gwida biex inti at least tkun taf fejn qiegħda. Tajjeb.
Jiena nixtieq ningrazzja ħafna Thank you. tal-informazzjoni interessanti immens li ma kellix idea tagħha avolja għandi żewġ titfal, mhux se nista' ngħidlek. U tal-kunċett naħseb ġdid illi ġibtaw Malta. Għaliex nemmen li huwa importanti li mara tibqa' tħossha sabiħa matul it-tqala għax hawn ma jħossux sabiħ, imma iżjed importanti wara għax wara għandna tendenza nifokaw fuq il-baby u ninsew lil nfusna. U hemmhekk fejn tmur lura l-mental health. And it starts with these little U dewet things. ngħidu f'każijiet ta' tqala u tarbija healthy u normali. Eżatt, għax imbagħad then it gets even more complicated. Aktar dawk in-nisa li jkollhom complications waqt titqala jew complications bit-trabi tagħhom. Ovvjament. Jiġifieri aħna nipprova nkunu hemm għal xulxin. Jiena naħseb li dan huwa an act of self-love and self-respect for your body. Yes, true. For all that it's been through. So, vera proset Thank you. tal-kunċett li ġibtinna u Malta. Thank you ħafna, Samira. Thank you ħafna inti Abigail.